Il-Fortina hija inġustizzja mar-residenti, żvilupp kontra l-UNESCO f'settur ta' ambjent u żvilupp maħmuġ. Kien dan il-mod illi bih il-koordinatur ta' flimkien għall-ambjent aħjar Estrid Vella fisret l-aħħar skandlu tal-gvern meta tkellmet mal-medja. Skandlu ieħor li f'daw l-affarijiet il-veru jiddispjaċini ngħid fil-kamp tal-ambjent u żvilupp veru sar kamp mill-iżjed maħmuġ u ma nistix ngħid hemm minnu iżjed maħmuġ minn ħadd ieħor. It-tlieta filgħodu flimkien l-ambjent aħjar nidew rapport ta' 14-il paġna illi fih jagħti rakkomandazzjonijiet lill-Gvern għall-abbozz tal-Viżjoni 2050. Meta indirizzat lil ġurnalisti, Estrid Vella spjegati li dan id-dokument ġie mniedi bilan illi jikkontribwixxi għall-Viżjoni 2050 u mhux imaqdara. Dan għaliex huwa sentiment komuni li pajjiżna ma jistax jibqa' sejjer fid-direzzjoni illi sejjer. Ma ġejniex ikkonsultati minn qabel imma issa pattejna mhux ħażin u issa biex naraw it-tieni fażi kemm idaħlu iżjed miżuri konkreti, tanġibli għax wara kollox kulħadd jista' jgħid, jitkellem, kulħadd jista' jagħmel wedid, issa rridu naraw kemm iwettqu minn dak li jissuġġerixxu. Hija appellat ukoll sabiex isir dak li proprju nieda l-Partit Nazzjonalista fil-lokalitajiet, l-istudju tal-carrying capacity, fejn tenniet illi dawn huma bżonjużi sabiex wieħed jaraf xi żvilupp għandu jsir f'liema lokalità b'kollox jiddependi kemm tiflaħ l-infrastruttura tal-lokalità. Dan id-dokument jitkellem ukoll fuq is-Sustainable Development Goals stabbiliti min-Nazzjonijiet Uniti, il-Blue Economy ta' pajjiżna, il-kwalità tal-ħajja, il-bżonn ta' social impact assessment u anka tniġġis tal-arja u t-trasport pubbliku, is-saħħa u l-wirt storiku fost l-oħrajn. Min-naħa tiegħu iċ-chairperson tal-Għaqda Charles Mercia tkellem ukoll dwar kif minkejja li din il-viżjoni hija waħda sofistikata għandu jkun hemm diskussjonijiet fit-tul u kontinwi sabiex din tkun adekwata għaż-żminijiet. Dan fil-waqt illi spjega illi qabel kull żvilupp għandu jsir pjan fit-tul fosthom anka feasibility study. Preżenti kien ukoll l-Inġinier Michael D'Amato li spjega li l-viżjoni trid tkun waħda holistika u li tikkunsidra infrastruttura b'saħħitha, fejn semma l-fatt li huwa ta' diżappunt li l-viżjoni ma tinkludix studji ta' demografija u ż-żieda fil-popolazzjoni.